Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ltaqa' ma' numru ta' rappreżentanti minn għaqdiet mhux governattivi LGBTIQ. Matul din il-laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sema l-opinjonijiet u l-aspettattivi min-naħa ta' rappreżentanti tal-NGOs fid-dawl tal-fema komuni kemm min-naħa tal-Gvern kif ukoll tal-Oppożizzjoni fir-rigward ta' drittijiet tal-persuni LGBTIQ. Adrian Delija qal li għandu jintbagħat messaġġ ċar li nistgħu naħdmu nippjanaw il-qudiem għal avvanz ta' persuni LGBTIQ fis-soċjetà biex liġijiet li ddaħlu ma jibqgħux fuq il-karta biss iżda jkollhom effett pożittiv matul il-ħajja u fis-soċjetà tagħna. Intqal ukoll li fil-waqt li hawn liġijiet li qegħdin hemm għad hawn sens qawwi ta' iżolament u ċertu attitudni lejn persuni LGBTIQ għalhekk jeħtieġ iżjed edukazzjoni u għarfien dwar relazzjonijiet ta' koppji LGBTIQ. Fosthom ukoll ħtieġa ta' kampanji edukattivi u għarfien dwar id-diversità kontra l-ibbuljar u aċċess ferm ikbar għas-sapport. Temi oħrajn li ġew diskussi kienu l-beżat min-naħa tal-ġenituri realtajiet ta' koppji u ġenituri differenti. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet Parlamentari David Agius u minn Justin Anastasi. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm Alex Caruana mill-MGRM, Clayton Merċieqa minn ARC, Joseph Pereġin minn Drashma u Christian Vincent minn Checkpoint.